Wara li l-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli ppreżentat fil-Parlament ċifri li jikkonfermaw li l-Gvern qed jagħmel użu minn terz biss tal-enerġija li kapaċi jiġġenera l-interconnector, issa l-istess Ministru qed tipprova twaqqa l-informazzjoni li tagħti stess. Ma tistgħux tieħdu medja matul is-sena sħiħa. Fil-settur tal-enerġija ma taħdimx hekk, is-settur tal-enerġija inti jkollok plants differenti, interconnector huwa meqjus ukoll bħala plant li jipproduċi l-enerġija meta inti tużhom skont id-domanda li jkollok. L-interconnector li bħalissa mhux jintuża bil-massimu tiegħu huwa wieħed mill-aħħar proġetti li fassal l-Gvern Nazzjonalista u li beda jopera fl-2015. Iżda malli bdiet l-Electrogas fl-2017, il-konsum mill-interconnector niżel għal 51% u dan kompla jonqos biex fl-2020 pajjiżna kien qed juża biss 22% tal-enerġija provduta mill-interconnector. L-interconnector dejjem tal il-pajjiżna l-irħas prezzijiet ta' enerġija f'ħinijiet partikolari, bl-użu tiegħu limitat mill-kundizzjoni ta' take or pay ta' 70% tal-enerġija ġenerata mill-Electrogas li Gvern Laburista rabatna magħha 18-il sena. Il-fatt li f'pajjiżna mhux qed nużaw il-massimu tal-interconnector kien ikkonfermat ukoll mir-rapport tal-Awditur Ġenerali li sab li fuq medda ta' 6 xhur l-interconnector ma kienx utilizzat kemm mixtieq fl-interess nazzjonali. Fil-fatt pajjiżna spiċċa ħallas 10 miljun euro aktar għax konna marbutin li nixtru mill-Electrogas meta l-interconnector kien irħas. Dan b'detriment tal-familji u n-negozji kollha Maltin u Għawċin. Dan ikompli konferma li l-Gvern Laburista huwa komdu jisraq lill poplu Malti fil-kontijiet meta l-poplu jista' jifranka.